Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familja Tanti, Abela u Kamilleri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li huwa tajjeb fina u tħarrisulna bit-ħabbik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, ħadd ma għandu jitqarraq. Jekk xi ħadd fostkom jaħseb li huwa għaref din id-dinja, ħajjiblih biex isir għaref. Għax il-għerf ta' din id-dinja hu bluwa quddiem Alla. Għax hemm miktub hu li jaqbad il-għorrief fil-ħażen tagħhom u terġa' il-mulej jaf li firħa huma l-ħsibijiet tal-għorrief. Għalhekk ħadd ma għandu jiftaħar bil-bnedmin għax kollox hu tagħkom. Sew jekk Pawlu, sew jekk Apollo, sew jekk Kefa, sew jekk id-dinja, sew jekk il-ħajja, sew jekk il-mewt, sew jekk iż-żmien ta' issa, sew jekk li ġej. Kollox hu tagħkom u intom ta' Kristu u Kristu ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija. Id-dinja u kull ma jgħix fija. Għax hu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija. Min jista' jitla fuq il-għolja tal-mulej? Min joqgħod fuq il-post imqaddes tiegħu? Min għandu jiddeħin fuq qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija. Alleluja. Alleluja, Alleluja. Ejja warajja jgħid il-mulej u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba l-kotra bdiet tros fuq Ġesu biex tisma' il-kelma ta' Alla. U hu kien qiegħed f'xatt il-għadira ta' Ġenazzaret u ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu bixbiegi. Telan fuq waħda minnhom li kienet taxmum talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art, imbagħad qagħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid, qal lil xmun, aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbiek tagħkom għas-sajt. Wieġbu xpun u qallu, Mgħallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqiet tgħid int ħankala x-xbiek. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut li jiġbiek tagħhom kienu għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra
biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dajjes hekk li għal ftit ma għerqux. Xmum Pietru kif radan ixteħed f'riġlejn Ġesu u qallu: dbiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Ġesu baqa' tassew mistaġeb kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu u Ġwanni u li Zebedew li kienu sħab Xmun. Imbagħad Ġesu qal lil Xmun: tibżax, min issa l-quddiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu id-dajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Il-kelmiet tas-salm li huma marbutin mal-qari, kemm l-ewwel qari kif ukoll il-Vanġelu tal-mulej l-art u kull ma fija. Hekk jiena din tiġini f'moħħi domanda li nagħmlu ħafna drabi li tfal iż-żgħar. Meta niltaqgħu magħhom u ngħidulhom: min hi ommok, min il-mami tiegħek, fejn hu id-dedi, fejn hu missierek. U dawn ta' tfal żgħar tarahom jiġru u juruk il-ommhom lil missierhom. Għax għal dak it-tifel iż-żgħir l-iktar ħaġa importanti hi l-imħabba, l-assigurazzjoni li jirċievu mingħand il-ġenituri. Ma forsi din id-domanda jeħtieġ li nagħmluha dalgħodu lili u lilek lilna nfusna. Jien ta' min jien. U l-qari kollu tal-lum jurina li aħna ta' Alla. U din hija xi ħaġa li lilna għandha tagħmlilna l-kuraġġ mhux taqtalna qalbna. Aħna ta' Alla u la aħna tiegħu huwa żgur jieħu ħsiebna. U l-Vanġelu tal-lum jurina mill-ewwel x'inhi l-aktar ħaġa li jiena u int għandi bżonn f'ħajti. Bħal dan it-tifel iż-żgħir hekk ukoll tagħmel il-folla. Il-Vanġelu tal-lum jibdew jgħidilna: il-kotra bdiet tross fuq Ġesu biex tisma' il-kelma ta' Alla. Aktar ma jiena u int infittex lil Kristu f'ħajti, allura aktar ħanħoss li jien nappartjeni lil Alla. U fejn se nfittxu? Nfittxu billi bħal mamlu dawn in-nies, bħal mamel ukoll Pietru, nibni ħajti fuq il-kelma ta' Alla. Għandna ħafna Allat li jkellmuna, imma huma Allat folot li jgħidulek fejn tista' ssib il-ferħ, fejn tista' ssib il-kuntentezza. Però fil-verità kollha il-kuntentezza vera insibuha biss f'Alla. Jalla jiena u int ukoll bħal Pietru inkunu kapaċi nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu u ngħidlu: għamilt lejl nitħabat, imma bqajt vojt ma qbad xejn, imma l-kelma tiegħek ħanitfa' ġbiek. Għall-kelma tiegħek għax naf li l-kelma tiegħek hija kelma li trid li jiġġiet. Ħanagħmel dak li inti qed titlob minni. Ebda għerf tad-dinja ma jista' jagħtina il-ferħ jew is-salvazzjoni, imma jagħtilna biss il-mulej. Nitolbu għalhekk u ngħidu: Alla tagħna isma' it-talb tagħna, u Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Int li inti l-kelma ta' dejjem,
wettaq it-tajjeb li l-Papa Franġisku l-isqfijiet qegħdin jagħmlu propju f'dan iż-żmien ta' sinodu. Nitolbu. Inti ġejt biex iddawwa lil dawk li jinsabu fid-dlam, mexxi l-passi tal-bniedem fit-triq tal-paċi u s-sliem, nitolbu. Inti li bat l-libnek isejjaħ il-bnedmin ta' qalbhom niedma, għatina l-kuraġġ li jinħallu kollox aħna wkoll bħal Pietru u nimxu warajk fuq il-kelma li inti tatina, nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż, nitolbuk mulej biex dbirek il-familji tagħna. Għamel li huma jitalmu ta' kuljum jibnu ħajjithom fuq il-kelma tiegħek biex hekk jibnu darhom fuq is-sod, nitolbu. Nitolbuk mulej għal-morda tagħna, kemm dawk li qegħdin fid-djar u fl-isptarijiet u għal dawk kollha li jduru bihom biex hekk huma jkoll ilħossu il-preżenza tiegħek, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li bibnek Ġesu Kristu fdejt lil bnedmin kollha, għatina nitolbuk li nħabirku ħalli kull bniedem jikseb il-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u nagħmel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagramenti li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier qaddis, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih int għamilt kollox u battulna bħala Salvatur u feddej. Ma'mul bniedem l-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġna. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-semewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-semewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati bħal ħobs u radd il-ħajr qasam dan id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. Id-dem li xirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbuk li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħru u jinsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
jew jeżies noqdu ftit fiskiet u nitolbu il-mulejjek biex jatina l-qawwa ħalli bħal Pietru nkunu kapaċi ta' kuljum ngħidulu għall-kelma tiegħek mhux għall-kelma tiegħi, għall-kelma tiegħek ħanagħmel dak li qed tgħidli. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema. Nitolbuk biex bdejn l-ikla ta' imħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Sjedna. Ngħidu flimkien it-tliet Ava Marija, tliet talbitna ngħidu Omna Marija fġieħ 3 ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qabar. Jew hekk nofru dan it-talb tagħna hekk għall-emigranti tagħna bħalissa fostna hawn ħafna emigranti Maltejn u Għawċejn. Hekk nitolbu għalihom biex huma wkoll ikomplu jħarsu il-fidi li rċivew u jgħadduha lill-uljiet u liedhom. Ngħidu flimkien Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna